Fil-katekezi tagħna llum ħabubin tiegħi se nkompli nirrifletti magħkom fuq dak li riflettejt fuq l-aħħar darba meta qed nibdew hekk nagħmlu riflessjoni flimkien fuq il-devozzjoni vera lejn Marija skont it-tagħlim ta' San Luigi Maria de Montfort fil-ktieb tiegħu propju li jikteb dwar dan is-suġġett, id-devozzjoni vera lejn il-Verġni Marija. L-aħħar darba bdejna nitkellmu fuq il-ħtieġa ta' Marija fil-ħajja tan-Nisrani għaliex Marija neċessarja u rajna kif Montfort jitlaq propju mit-tagħlim tiegħu bażat fuq il-ħidma trinitarja, jiġifieri r-rol tal-Missier Liben u l-Ispirtu Santu fil-mument tal-inkarnazzjoni, jiġifieri meta Liben ta' Alla Ġesu sar bniedem, kif dan seħħ permezz ta' Marija, u rajna mbagħad kif l-Ispirtu, il-Missier u Liben ikomplu iqazzu, ikomplu jibnu, ikomplu jisawru lilna permezz ta' Marija bitħejja għat-tinimiġġja ta' Ġesu. Allura rajna is-sem li Marija għandha anka fil-qdussija tagħna. Min ikun jixtieq jistanka jisma' it-taħdita li għamilna l-aħħar darba. Illum se nkompli nirrifletti fuq dawn l-aspetti wkoll meta Montfort waqt li jkompli jirrifletti dwar is-sem ta' Marija fit-tqaddis tal-Irwieħ wara l-ħidma trinitarja fit-tqaddis tal-Irwieħ flimkien ma' Marija, Montfort jara s-sem ta' Marija fit-tqaddis tal-Irwieħ fid-dawl tal-awtorità li Marija għandha fil-ġenna. Forsi din hija xi ħaġa li tinsaba stramba, Marija l-awtorità li għandha fil-ġenna. Irridu nifhmu s-istej li Marija hija sultana. Kif meta ġiet muwafqa stitwita l-festa ta' Marija Reġina, Marija sultana. Ġesu qal jien għandi kull awtorità ġiet mogħtija lili fis-sema u fl-art. Fit-tradizzjoni biblika s-sultan hija omm is-sultan. Għandna wieħed mis-salmi jgħid fl-emintek is-sultana imżejna bid-deb ta' Ofir. U fil-lemin tas-sultan kienet toqgħod omm is-sultan li tiġi msejħa is-sultana. U is-sultana għandha semm minn din l-awtorità tas-sultan u jekk Ġesu li s-sultan tagħna għandu l-awtorità fis-sema u fl-art, anke Marija għandha din l-awtorità fis-sema u fl-art. U l-awtorità ta' Marija fil-ġenna Montfort jgħid li hija l-awtorità fuq Ġesu, fuq l-anġli u l-qaddisin. Forsi tal-anġlu qaddisin nifhmuha, imma ngħidu fuq Ġesu. Fil-ġenna Ġesu jibqa' ben Marija. Dak li Alla għamel fl-inkarnazzjoni li Ġesu sar iben Marija fil-ġenna ma jitħassarx. Dak li għat Alla ma jfirdux il-bniedem u l-azzjoni ta' Alla Trinità hija waħda u dak li Alla jaħdem jibqa' fl-eternità. Ġesu fl-eternità jibqa' iben Marija. U Marija tibqa' teżerċita l-funzjoni ta' fuq bina Ġesu anka fl-eternità fil-ġenna, fil-ħajja tat-Trinità. Profond imma x'umiltà żestijej min-naħa ta' Alla u x'kobor ta' dinjità fil-persuna ta' Marija. Marija x'tab xejn il-qaddisin ħabba tant, mhijiex bħal nisa l-oħrajn, mhijiex bħal qaddisin l-oħrajn. Għandha rol uniku li l-Knisja ma tiġbaq qatt tarfu. Importanti nifhmu però din il-ħaġa jgħid Montfort, tisma' s-sottomissjoni l-ubidjenza ta' Ġesu lejn Marija, number 1, mhijiex nuqqas ta' perfezzjoni. Isu Alla jiddependi mill-Madonna. Kieku m'hemmx il-Madonna, isu Alla ma jistax ikun Alla. Dak ikun żball, ikun ereżija. Mhijiex nuqqas ta' perfezzjoni, imma huwa Alla li fil-libertà tiegħu jażel li jinqeda b'Marija. Mhux għax għandu bżonna, seta' ma żilix f'kelma waħda. Seta' ma żilix, imma għażel li jiġi bżonna fir-rol tagħha ta' omm u dan id-don illi ta' din ir-realtà li daħħala fiha Marija tibqa' teżerċita anke fis-sema. Però importanti nifhmu wkoll illi Marija l-awtorità tagħha, il-maternità tagħha fuq Ġesu u Ġesu ftakru li kien jobdi lil Marija jgħidilna sal-Luqa ċar f'Nażaret. Kien jobdihom il-Marija. Dina mhix bħala awtorità bħal xi kull omm oħra illi trid il-bina jagħmel li trid
Anke ku tajjeb. L-ommijiet normalment hekk jagħmlu, iridu l-uliet, jagħmlu li jridu huma. Anke jekk huwa l-ġid tal-uliet stess. Però Marija mhijiex li tibtom lil-bina tgħidlu jagħmel li jrid hi. Hija l-omm illi hija tagħmel li jrid bina, għax bina huwa Alla. U allura eżistijej, din hija importanti ħafna, xi kultant aħna għandna ftit idea żbaljata tal-interċessjoni ta' Marija. Forsi mhux kulħadd imma ta' spiss nintaqa' f'dawn in-nies. Xi kultant għandna l-idea li jisma' inqablu lil Ġesu u l-Alla l-Missier jew il-Ġesu u l-Marija bħallhom u l-Missier ta' dil-art fejn xi kultant għandna l-figura ta' papà jibes u l-figura ta' mamma kollha ħniena isu dak li l-papà ma jridx jagħtik. Tmur għand il-mamma ħadd titlob lilha u ttieħulek hi. Xi drabi impoġġu l-interċessjoni ta' Marija f'dan id-dawl. Issa Marija tinterċedi għalina, ittina affarijiet li Alla ma jridx jagħtina. Issu l-papà arrabjat ma jridx jagħtina u nitolbu l-mamma tidħol għalina ħadd tikkalma ftit. Qed istijej dinha mhix korretta dil-viżjoni. Naf li qiegħda f'ħafna, naf li forsi ġieli smajtu anke pritkata, però mhijiex korretta. Marija ma titlobx għal grazzi li Alla ma jridx jagħti. Marija titlob għal grazzi li Alla jrid jagħti. Titlob għalina biex aħna konna qalb miftuħa biex nirċievu l-grazzi li Alla jrid jagħtina. Marija ma tista' qatt tmur kontra rida ta' Jekk ħaġa mhix rida ta' Marija ma tmur qatt kontriha. Marija titlob għalina biex isseħħi rida ta' ġewwa fina. Marija tagħtina biss dak li Alla jrid jagħtina. Importanti ħafna rridu nifhmuha b'dan il-mod, dan huwa t-tagħlim ta' Montfort, min jixtieq forsi jiżviluppaha ifittxu aktar jgħid f'paragrafu 27 tal-ktib tiegħu Trattat Vera ta' Devozzjoni lejn Marija. Importanti li aħna din il-ħaġa hekk narawha f'dan id-dawl. Marija ma titlobx għalina għal dak li Alla ma jridx jagħtina, mhijiex il-mamma li tipprova taqlanna xi ħaġa mingħand il-papà li ma jridx jagħtina. Imma Marija tarbel fit-talb tagħha x'inhi rida Alla lina u tagħtina u titlob għalina dak li Alla jrid jagħtina. U t-tieni aspett hekk f'din l-awtorità ta' Marija fis-sema, importanti nifhmu jgħid Montfort illi Alla ta' qawwa u missjoni lil Marija illi tagħti hija bħala s-sultana tas-sema it-tronijiet vojta fis-sema li ntilfu bis-supervja tal-anġli li rribellaw u saru xjaħten. Din hija turija jgħallem Montfort kif Alla jolli ċkejknin fil-persuna ta' Marija. Li hija li ċkien waħda, ftakru x'qalet il-Madonna fil-Magnificat u ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddija tiegħu. Marija hija li ċkien waħda u għax li ċkien waħda hija tiġi mogħtija l-ogħla post fil-ġenna. L-ogħla post. Għax li ċkien waħda l-ogħla post. U jiġi mogħtija lilha il-postijiet l-oħrajn biex jibħala s-sultana tagħtihom lil dawk li huma iċkejknin. Alla ta' awtorità daqsa kbira jgħallem Montfort il-Marija. Għax hija tassew is-sultana tas-sema u l-art u hija tassew il-medjatriċi tal-grazzi. Wara illi Montfort jibda dan it-tagħlim tiegħu, dan insibuh fl-ewwel kapitlu tal-ktib tiegħu jgħid imma issa x'inhuma l-konsegwenzi tas-sem ta' Marija. Mela rajna s-sem ta' Marija fl-inkarnazzjoni, is-sem ta' Marija fit-tqaddis tal-Erwieħ. Issu jkompli jgħid x'inhuma l-konsegwenzi, x'effetti jħallu daw, ġifieri x'konsegwenzi hemm issa li Marija għandha din is-sem. Ġifieri isma' jekk ilha naċċetta, nitlob, nifhem, narbel, nemmen li Marija għandha dan is-sem daqshekk kbir aw importanti fil-ħajja ta' tqaddis tal-Erwieħ. Allura, dinha tibqa' fuq l-iskaffa x'inhi l-konsegwenzi ta' dan kollu. Montfort jgħid li hemm żewġ konsegwenzi ħafna importanti. L-ewwel konsegwenza hija li Marija għandha seta' awtorità fuq l-Erwieħ li aħna rridu nirrikonoxxuha. Marija bħala ommu sultana irċivit mingħand Alla seta' qawwija spiritwali u materjali għax is-sultana mhux biss tas-sema manka tal-art. Fuq l-ulied adottivi ta' Alla. L-istess kif hija kellha fuq Ġesu. Jekk Marija kellha din
Is-seta, l-awtorità u dejjem fis-sens bibliku fejn is-seta u l-awtorità huma hemmhekk il-qadi u qadi redentiv, qadi salvifiku, qadi li jsalva. Bin il-bniedem għalilna Ġesu ma ġiex biex ikun moqdima biex jaqdi biex jagħti ħajtu b'fidu għall-kotra. Hekk Marija l-qadi tagħha, l-awtorità, s-sem tagħha huwa dejjem indirizzata s-salvazzjoni li Ġesu irid iġib fl-erwieħ. U kif Marija kellha dan is-sem fil-ħajja ta' Ġesu, Marija li ħadet sib il-Ġesu, Marija li rabbit il-Ġesu, li nislet il-Ġesu, li wellet il-Ġesu, dejjem faqda mal-Ispiritu Santu, Marija jibqa' jkollha tgħid Montfort din is-seta fuq l-erwieħ. Ġesu jgħallem Montfort huwa sultan għaliex huwa Alla u s-Salvatur tagħna. Marija hija s-sultana bil-grazzja li jagħtiha Ġesu biex tkun is-sultana tagħna. U jekk Ġesu, jekk il-Missier u l-Ispiritu tawa dan is-sem, allura aħna rridu nirrikonoxxu dan is-sem. Montfort ikompli jgħid li bħalma Ġesu isaltan f'qalb l-erwieħ, is-saltna tal-Alla qiegħda f'qalb il-bniedem. Marija, xi sultana tas-sema u tal-art, hija wkoll trid tissaltan f'qalbhom. Is-saltna ta' Ġesu Marija flimkien is-sultan u s-sultana tinsab fil-qalb tal-bnedmin, hemmhekk fejn Marija jixtieq ikollha post l-ewwel qabel kollox fil-ħajja tagħna, fil-qalb tagħna ma' bina Ġesu, li narfu li Marija għandha seta, awtorità, hija ommu sultana fil-ħajja tagħna. U t-tieni konsegwenza li jgħid Montfort meta nifhmu s-sem ta' Marija hija illi id-devozzjoni lejn il-Madonna fil-ħajja tan-Nisrani hija neċessarja. Mhijiex optional, mhijiex tista' tażilha u tista' ma tażilix. Il-Madonna mhijiex xi appendix fl-aħħar ta' xi ktieb. Marija hi neċessarja fil-ħajja tagħna. Meta nifhmu s-sem li kellha fl-inkarnazzjoni u s-sem li għandha fit-tqaddis tal-erwieħ, allura nifhmu li hi neċessarja fil-ħajja tagħna. Ma tistax tażel jekk tkun fil-ġisem ta' Kristu li ma jkollokx l-ommu. Ma tistax tażel illi il-Marija tpoġġiha fil-ġenb. Għax Ġesu ma poġġiex fil-ġenb, Ġesu għażilha. Biex nimxu fuq il-passi tiegħu kif jgħidilna San Pietru, irridu nażlu lil Marija bl-istess mod u fuq l-istess livell illi għażilha Ġesu. Montfort jgħid li Ġesu huwa dejjem u kullimkien frott u iben Marija, mhux biss fl-inkarnazzjoni, ma kull darba li Ġesu jitnisser fl-erwieħ bil-konverżjoni, Ġesu jitnisser hemm permezz ta' Marija huwa dejjem u kullimkien il-frott u l-iben ta' Marija. Għalhekk, jekk Marija bażla ħilsa libera ta' Alla, Alla seta' ma għażilix lil Marija, imma Alla għażel li għażilha lil Marija. Jekk Marija bażla ta' Alla kienet neċessarja bżonjuża għal Alla fl-inkarnazzjoni biex l-iben tal-Alla sir bniedem, Marija hija wkoll neċessarja għal bniedem biex jitqaddes. U d-devozzjoni leha mhijiex xi devozzjoni bħalma hija devozzjoni l-qaddisin l-oħrajn tafux. Lanqas jekk xi waħda devozzjoni qed hemmhekk, devozzjoni tista' tgħinek tgħix aħjar il-misteru ta' Ġesu l-aħħar mill-aħħar id-devozzjonijiet popolari dak u l-iskop tagħhom jekk ma jibqgħux hekk jiżvijaw u jħallu iktar ħsara milli ġid fil-Knisja xi drabi anke skandli. Imma di devozzjoni li Marija mhix bħal devozzjoni lej Patri Piju, lej San Franġisk, lej Sant Antnin, lej xi qaddis partikolari li għandek, lej l-Anġlu Kustodju, lej San Mikiel, lej l-Arkanġli. Tisboq dan kollu. Għaliex Marija għandha sem dirett u partikolari jallimna Montfort, illi laqqas l-Anġlu l-Qaddisin m'għandhom fejn jidħol it-qaddis tal-erwieħ. Għandhom row li ma mhux daqs ta' Marija.